Sen de konu deyip kesintim. Lumştat. Nere kontana arazat. Şetin hos. Dini ya şahaca li nişte nasama makum. Li finalment. Anka l-esperti ibatu mil-problemi tagħhom. Jiena finalment qed nipprova nsegwi l-aħjar dieta possibbli, nikol ħafna ħaxix, nikol il-frott, nibbilanċja bin-nuts u s-seeds, u nieħu dieta bilanċjata. Bażikament din qasi dieta jiena għamilta lifestyle matul dawn is-snin. Issa daqshekk ma jfissirx il-problema hija solvuta. Iva rajt ċertu kambjamenti, rajt ċertu progress, imma finalment ċertu affarijiet li ġew minn tul ta' snin ma jistax ikun li jissolvew fi ftit tal-ħin. Jena innibati dil-problema minn il-fuq minn 13-il sena. Meta kelli 13-il sena, l-iktar li niftaħa li bdejt minn hemm, mis-sekundarja. U llum għandi 34 sena u għadni nsemmi dil-problema diġestiva li issa nistanejt li għaddew il-fuq minn 20. Ġifieri kif jista' jkun 20 sena ta' problemi diġestivi jissolvew f'sentejn. U ċertu problemi diġestivi jikkawżaw problemi oħrajn mentali. Allura inti meta tipprova ssolvi problema diġestiva u tiffoka biss fuq il-fiżiku, tkun qed twarrab parti importanti li finalment din mhix kwistjoni ta' fiżiku biss, hija kwistjoni ta' xi ħaġa mentali. Hija xi ħaġa li hija f'ħolqitlek xi trauma meta tkun żgħir jew waqt xi event partikolari. Immaġinaw kien hemm persuna u kellha accident. Tajri ta' karozza lil naf u din marret l-isptar u kella xi ksur ma' ġisimha kollu u finalment b'wiċċ il-ġid ħarġet mill-isptar wara tant xhur u fiżikament kienet mhux ħażin ħanejdu hekk. Imma meta misset l-ewwel darba fi triq din dit immaġina li ħajkun hemm karozza oħra u taġġa' t-tajjara. Issa din hija kwistjoni mentali, kwistjoni li toħloq ċertu ansjetà fuq il-moħħ u peress li aħna nafu li l-moħħ huwa relatat ma' sistema diġestivu u ma' direttament konnessi. Ovvjament dak li jħoss il-moħħ jibda jħoss is-sistema diġestiva. Issa iktar ma' dil ħaġa nagħmluha reali ġo moħħna, iktar tkun qawwija ġo żaqna. Ħantikom l-esperjenza tiegħi tal-lum u din mhix ħaġa tal-lum biss, di hija xi ħaġa komuni ħafna ليا. Jena skoprejt li importanti li nixorbu ħafna ilma. Għaliex finalment aħna mammulin iktar minn 70% ta' ilma minn ġisimna ġifieri u ovvjament l-iktar ħaġa li fina, l-iktar ħaġa li rridu nieħdu. Allura jiena nipprova kemm jista' jkun nieħu litru nofs tal-inqas ilma kull jum. Issa dal-litru nofs nipprova naqsmu fil-għodu wara nofsinhar u flaxija u niprofa kemm jista' jkun ma nixrobx qabel ma norqod. Issa
biex dan iseħ biex jirna xxieri nixrob l-ilma xie ma jaqbad nijax xejn kiku nista ma nixrob xta kemma namix l-ezerċizzju għawnek. Irrit fil-ħodu njuhu breakfast ta' 500 ml silba. Jien nitfa' na' essential oils u kol ġofir, nitfa' il-kopajba, apposta ħabba l-istress, u nitfa' l-frankincense biex u kol jissaħħaħ il-blend. Issa, jiena niprofa kull filgħodu nixrob dan il-500 ml breakfast. Għaliex jekk ma nixorbux, ma nilħax il-rata ta' 1.5 liters f'kull jum. Il-problema x'inhi? Jiena bħal kull ġurnata nixrob u x'jiġri? Meta mbagħad jinserta li għandi appuntament u sempliċement bħallum rrid immur is-supermarket rrid nagħmel il-qadi għamilt il-lista bil-lest biex immur nixtri l-affarijiet u għalkemm id-dar ġeġa kont tagħmel xi darbtejn għax finalment l-ilma huwa normali li jmexxielek ftit. Jiena jiġini mument illi nibqa' nħoss li għandi dejjem bżonn nagħmel. Isek tħoss li hemm xi ħaġa qed iddejqek tirritak. Issa jista' jkun din hija xi forma ta' infezzjoni li ġejja fil-borza mill-borza tal-pipì, tipo bħal yeast infection jew fis-sistema diġestiva, jista' jkun affettwat u għadem u qed nipprova nuża ċertu essential oils biex forsi jekk hemm nelimina. Ma sa dan it-tant il-ħajja tikkompli. U jiena qatt ma jistax ikun nibqa' d-dar nistenna li dan l-emozzjoni titla' dan il-feeling. Allura jiena għamilt sforz u għad ħammur is-supermarket u ħammur nixtri. Il-problema x'inhi? Li da supermarket sempliciment forsi hemm 5 minutes bot u jiena in 5 minutes waqt li bdejt insuq u ħanasal għal post il-moħħ jibda jimmaġina u jgħid isma' jekk inti waqt li qed tagħżel l-affarijiet u jaqbdek x'ħa tagħmel. Hemm toilet u tgħid iva orajt hemm toilet. Imma finalment jekk inti għandek troli mli affarijiet fiha tħallih. U hemm bżonn toqgħod titlob permess, ikollok ħabtiet titlob permess. Jista' jkun dan ikun okkupat jew forsi għal xi raġuni ma jkunx disponibbli. U dawn huma kollha ħsibijiet li jibdew jiġu fil-moħħ li awtomatikament jiena ġeluni u ndawwar l-steering u spiċċajt hawnhekk nagħmel il-video magħkom. Għaliex finalment il-feeling li kelli huwa li jiena letteralment qisni ħammur nagħmel xi tip ta' suċidju. Għaliex jiena naf li ħajkolli ċertu ħsara hemmhekk u qatt jekk jiena ħammur hemmhekk b'dak kollu li qed inħoss, letteralment qisni ħa nipprova neqret li l-nifsi. Allura qatt qabx aħjar immur, noqgħod naqal kwiet, imbatta li hemm bżonn niġi hawnhekk u sa dan it-tant forsi nagħmel video u kif inħossni tajjeb immur is-supermarket. Din mhix xi ħaġa ta' ċajt bib, jiena nifhimkom. Jiena mhux xi minbilli jien xi espert ifisser li ma ngħaddix mill-problemi bħalkom. U dam mhux bilforsi tkollok IBS, da anka minn għandu diabete, jaf xi ġifieri dawn l-affarijiet. U minn jieħu ċertu pilloli li jaffettwawlu is-sistema diġestiva u l-awrina, jiġifieri din hija xi ħaġa li qed tikber. Issa il-kwistjoni hija kif ħansolvuha, kif ħanħossuna tajjeb. Jiena nixtieq li jkun hemm iktar kuxjenza fuq dawn l-affarijiet għaliex waħda mill-ikbar problemi għaliex jiena nħossni hekk. Għaliex hemm ħafna dubbi kux inti
ħatkun moqdi f'każ li inti jġrilek. U dik finalment tiġi l-ansjetà. Jekk inti ma tafx kux ħajċedulek in-nies, ma tafx kux ħajtuk permess tidħol, ma tafx kux ħassib disponibilità li forsi jgħidlek dan mhux għall-pubbliku għajja jew xi ħaġa fim. Ikun hemm dawn id-dubji u dawn id-dubji jibdew jirriflettu fuq il-moħħ u finalment jaffetwaw f'ansjetà kbira li awtomatikament inti teġġek u tibża milli tmur tagħmel li hemm bżonn tmur. Sempliċement qed għandi bżonn immur nixtri minn għand is-supermarket. Issa, tgħidli allura x'ħan nagħmlu? F'ċertu okkażjonijiet meta ngħid m'hemmx mod ieħor ngħid bil-fors irrid nagħmel dil-qadja, f'ċertu okkażjonijiet biex jiena nsolvi dil-problema ma nixrobx u ma nikolx. Ġifieri huwa tajjeb ma naħsibx li hu l-każ li huwa tajjeb għax finalment jekk inti għandek bżonn tagħmel ammont ta' qadi f'ġurnata xi tagħmel tagħmel ġurnata ma tikol xejn, alright mhux problema laqqas tixrob. Jiġifieri għalfejn għandna jisna nikkastigaw lil nfusna għaliex fejn ħammorru maħniex komdi. Isom isek tħossok ħuta barra mill-ilma. Jiġifieri anka sempliċement inti taf jiena ġejt hawnhekk u qiegħed man-natura u jiena meta rrid nista' nagħmel l-affarijiet tiegħi. Imma once li jiena ġejt hawnhekk mentalment tħossok aħjar. Biex inti tgħid jiena mdawwar m'għandix bżonn permess minn għand in-natura, in-natura ma tgergirx u dejjem disponibbli jekk m'hawnx dik il-kantuniera hemm dik il-kantuniera. Jiġifieri għalfej jiena nħossni tajba hawnhekk għax finalment jiena nħossni komdu. Issa m'għandniex inkunu hekk man-nies fil-post f'ċertu postijiet pubbliċi mhux bil-fors fejn hemm tipo public convenience barra imma anka ġewwa ħwienet ġewwa supermarkets kemm il-kbar u kemm iż-żgħar għandhom joffru ċertu post li iva jekk kollok bżonn jekk jinqala iva toqgħod tinkwieta u għidli. Jiġifieri ejja nqajmu kuxjenza flimkien ħbieb għax din hija xi ħaġa li jiena għaddej minnha di mhux għax billi jien espert ifisser li m'għandix il-problemi tagħkom. Anzi jiena nifhimkom minn qalbi għaliex jiena stess għaddej minnhom u għalhekk jiena daqshekk involut fuq din il-ħaġa għaliex jien finalment qed nipprova nsolvi il-problema tiegħi stess. Imma jien ma xtaqx nibqa' nifoka fuq biss, jiena nemmen li biss tagħha tagħkom. Intom tistgħu tgħinuni u nista' ngħinilkom. U finalment ngħinu xi xejn u forsi insibu soluzzjoni. Ovvjament, il-problema tagħkom mhix il-problema tiegħi. Jiena għandi problemi oħrajn, għandi problemi fil-fwiet, għandi l-emozzjonijiet tiegħi, għandi l-mod kif naħseb jien, il-kimika totali. Ġifieri ma tistax tqablu li jiena bħalkom, imma jista' jkun il-każ illi matul il-ħin li aħna niddiskutu ċertu affarijiet niskopru li finalment hemm ċertu kombinazzjonijiet, hemm ċertu affarijiet li jidru ċari u b'xi mod nistgħu nagħmlu xi ħaġa flimkien. Jiena li nitkellem fuq dan il-video ġi ġa nħossni aħjar għax ngħid ħanipprova nibgħat messaġġ u ħa nagħti kuraġġ. Imma kemm hu sbaħ meta titkellem meta tiftaħ qalbek. Għalfej għandna nibqgħu dejjem magħluqin ġo fina u għadu nibżgħu li għax kun jafu bina jkun jafu. Issa jafu bija, taħjeb, jiġifieri ma jniddejjaq xejn. U min forsi irti kritika jħares naqalih, jħares li l-mera u jara x'għandu u nassigurak li jekk forsi m'għandux problemi diġestivi, forsi għandu problemi mentali, fiżiċi.
jew spirituali, waħda minnhom. Jiġifieri ħadd mu perfett. Jekk intom tħossu b'xi mod kritikati, ġġudikati. Alright. Nassigurakom li min qed jagħmel dan huwa stess għandu tiegħu. Jiġifieri ejja nqumu u nkunu open. Togħdu x'tiddejqu. Dan mhux għandkom xi tip ta' mankament u daqshekk kemm hawn nies diżabbli u jagħtu ispirazzjonijiet. Ma jfissirx anzi pjuttost daw in-nies li jkunu għaddej minn żmien ħażin u jirnexxulhom jagħtu ispirazzjoni. Kważi kważi huma aħjar minn nies li huma jgħidu li huma top notch, kollox perfett, jgħisu għallaj bierek xi tip ta' allat. Jien ma nemmenux. Dan hemm li anke daw l-esperti li jidru ħafna sbieħ fuq il-television, fuq il-YouTube channels u ħafna minn dawn il-social media. Finalment, ara ma taħsbux li dawn m'għandhomx il-problemi tagħhom. Forsi m'hemmx il-problemi tagħna, m'hemmx simili, imma nassigurakom li b'xi mod jew ieħor. Jekk naqblu l-problemi li għandhom huma u li għandna aħna, jaf huma jkollhom iktar minna. Jiġifieri ejja ma nibżawx ibieb. Ejja nitkellmu. Inqumu open. Illi finalment huwa importanti li nitkellmu. Jekk aħna mhux ħaninaqdu flimkien u forsi niddiskutu daw l-affarijiet li qed jiġrulna. Imma mhux biss lan tiegħi biex forsi nagħmlu kuxjenza anke il dawk speċjalment li forsi ma jifmunix li kritikawna, li jġudikawna. Finalment, wahdi ma nista' nagħmel xejn. Limitat, imma jekk inkunu maqudin aħna grupp llum il-fuq minn 900 minn 900 membru. Immaġinaw 900 persuna jgħidu l-istess ħajta. Jiġifieri intom tridu tfiqu. Imma tridu tfiqu kompletament? Jekk tridu tfiqu kompletament, insewwa li tibqgħu magħluqin ġodik il-gaġġa tal-moħħ. Jekk mhux ħadd uħorġu minn hemm u apart il-pirmli u lifestyle changes li qed tagħmlu, jekk mhux ħadd taħdmu fuq il-kwistjoni mentali li qed tipprovoka dan l-inċident forsi jennaf li ġralkom fis-sistema diġestiva, għax finalment da jekk xi ħadd kellu xi infection u b'xi mod jinnaf kien qed dejjem minn żmien ħażin u jinnaf ħafna alkohol jew ċertu drogi jew jinnaf kellu nutrition ħażina jew kollox combined, finalment iva jiġi inċident u jaf joħloq ċertu problemi. Jiġifieri ma daqshekk jien għaddejt minnhom ukoll ċertu affarijiet, m'iniex perfett. Jiġifieri toqgħdu x'tiddejqu titkellmu, ejja naraw biċċa biċċa kif nistgħu nsolvu l-problema flimkien. U niggarantilkom li titkellmu biss mingħajr ma tieħdu xejn minn ħalqkom, imma tieħdu minn moħħkom, minn widnejkom, minn għajnejkom. Nassigurakom li tħossukom ħafna ħjar. Nispera li dal-video kien ta' ġid, jena nixtieq inkompli naqsam l-esperjenzi tagħkom għax jien marriċ li nagħti din l-impressjoni li jena xi tip ta' perfezzjoni għalfejnkom għax jien ma jien xejn iktar minnkom. Jena bniedem bħalkom għandi l-problemi tiegħi, qed nipprova nagħmel minn kollox, b'hekk dħalt qed nidħol ħafna deep fis-suġġetti tal-IBS u qed nipprova ħafna terapiji naturali, uħud minnhom l-essential oils, l-herbs, il-back flower essences, il-lifestyle tal-vegan, li ma nixxobx alkohol, li ma npejjiebx, u kemm jista' jkun naħdem ukoll fuq l-emozzjonijiet, nipprova nkun iktar spirituali, insir naf iktar l-Alla. Ġifieri hemm ħafna affari fuq xiex tiddiskuti, fuq xiex taħdem, ma mhux biss hemm iktar milli forsi għadni jiena u inti ma nafux illi flimkien forsi nistgħu naslu hemm. Inselmilkom, nispera li serva ta' ġid u nispera li jirnexxielkom tifħu qalbkom u moħħkom biex finalment toħorġu minn ġodik il-gaġġa li jsejħu l-moħħ.
Nsemmilkom.